Tajb qed il-Ferk Mark. Nilqawkom għal l-ewwel podcast tagħna, ngħid tagħna mingħajr dawn l-uħud li hawn madwari żiggi mhux kont nasal sa hawnhekk. So grazzi l kulħadd. Nixtieq nissottolinja l-ispeċ tal-lan ta' dal-podcast huwa li jkollna kemm jista' jkun konverżazzjonijiet wiesa, interessanti, kemm jista' jkun lil mill-agendas u l-format tas-soltu. Insomma, l-ewwel podcast, l-ewwel mistieden, bniedem li naf pjuttost sew, bniedem li ġbukkat ħafna imma fil-verità jien inħoss li l-pajjiż as-such ma femux. U ma naħsibx li huwa purament it-tort tal-pajjiż li ma femux l-approach ma ankax jippreferi jisu jaħsat u jħallik dbaqba u tinkazza milli jispjega ruħu ftit iktar fil-font. Qed nitkellem fuq missieri Salvu Mallia li miegħu tkellimt fuq l-eruq tal-ġens Malti, tkellimna wkoll fuq biex nistgħu nitgħallmu mill-eruq ta' ġensna viżavi dak li qed jiġri fil-preżent, dak li qabli se jiġri fil-ġejjieni. Tkellimna wkoll mas-Salv fuq fejn qed f'ħajtu bħalissa u tani wkoll xi parir insomma għal tiegħi. Mela qabel ma nitilqu nixtieq ġenwinament nirringrazzja lil dawk l-intrapriżi li għamlu dan is-set, id-dawl, il-muntaġġ, eċċetera, possibbli. Vera li mingħajrhom ma jsirx hekk daqstant se nappellalkom biex fejn tistgħu u jekk tistgħu tużaw il-prodotti u s-servizzi tagħhom. Il-fatt li jsir dan il-podcast u li jkompli jsir huwa ħafna marbut mal-appoġġ li dawn l-uħud ituna. Mela, nibdew grazzi li Derek Meets li nafhom għas-saħħa ta' 20 sena insomma, familja tal-ġen, ibbagħtu WhatsApp fuq 998666425 jekk tixtiequ lid Derek, insomma jien ngħidlu Derek fil-fatt jismu Andrew, iġibilkom il-laħam l-ordni tal-laħam tagħkom id-dar, minkejja li Derek pjuttost tifel ġigantesk, fil-verità huwa tifel b'qalb tad-deb li garanzija ħajprova jaqdikom mill-koxxa u ħajrnexxielu u li fl-istess ħin minħabba li l-laħam u fil-fatt il-vokazzjoni ta' Derek jew ta' Andrew insomma saraħ rasek li ħajprova jedukakom ukoll xi ftit fuq il-mestier tiegħu. Mela 998666425 bil-WhatsApp ma nafx għalfejn għamilta hekk għax għandi snieni għandi din xelfa. Insomma, barra l-punt, naf. Biex iġibilkom, għattu kollu number 998666425 biex iġibilkom il-ħamed dar fi żmien 48 sija. Grazzi lil Frank's Gentlemen's Essentials. Mela, grazzi ukoll lil Frank's Gentlemen's Essentials li jipprovdu wkoll il-kilkomen li forsi ħadd ħarira naqażer qabel din l-intro biex jgħinuna nillubrikaw kemm jista' jkun din il-konverżazzjoni aktar minn hekk tal-Franks ukoll qed nagħmel magħhom il-Franks Man of the Year Awards, il-voti għaddejnihom, issa għaddejna kollox lill-ġurija li qed jiddiskutu lin-nominati u ir-rebbieħ se jitħabbar delwaqt. Fil-fatt ir-rebbieħ se jitħabbar ir-rebbieħ se jitħabbar fuq dan il-podcast so moħħkom hemm. By the way, għax Andrew tifel ta' zokkor nice guy, x'għandna Drew. Hemm ukoll skont ta' 10% segwaċi ta' dan il-podcast, skont tal-10% mingħand il-Franks JM Franks meta tkunu qed tagħmlu check-out fil-website. U again iġibulkom ix-xorb id-dar. Il-discount huwa applikat fuq whisky, spiritu affarijiet u imbejjed. Mela, grazzi wkoll lil sħabi tal-Likebs, Sajm xanna, Sajm huwa l-persuna li naħdem miegħu fil-ħdan Likebs. Il-Likebs joffru għażla probabbli l-iktar għażla wiesa ta' vetturi fil-pajjiż minn branded vehicles ta' kull sura u xorta sa Black Cabs, Customer Care 24 sija kuljum l-irħas prezzijiet u by the way jaslu għandkom fl-inqas ħin. Naf? Għax fucking nużom u nużom ħafna. Reliġjużament tal-Likebs inasfu l-karti tagħhom bi protokolli stringenti ħafna biex jgħinu ovvjament kontra jew fit-taqtija kontra l-imxija tal-Covid ta' bilħaq Likebs huma wkoll pet friendly bro, iġifieri jekk għandek jinnaf kelb, igwana jew bħali
tifel ta' 12 sena jaqdukom ukoll. L-aħħar sponsor huwa l-Etikura, żgur mhux l-inqas li huma one-stop shop insurance broker, jaqduk għal kull tip ta' assigurazzjoni nis li ilhom fix-xogħol sew jafuh sew ix-xogħol u jagħmlu l-parti tagħhom b'impenn kbir. Jekk qed tfittxu insurance qisu li tkellmuhom qabel ma taqtawla rasa u iktar minn hekk. Jiena nemmen li hemm ċertu affarijiet fil-ħajja, id-dar, l-equipment l-għodda li taħdem bih, il-ħajja li jixraq li jkunu koperti u koperti sew. Se ngħaddu issa għall-fażi li jmiss li huwa l-ewwel episodju tal-podcast ta' Jon. Bil-defa ngħidu kemm għall-buzz. Min waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-podcast ta' Jon! Il-podcast ta' Jon! Mela tlaqna?